Gidba sfaċċata mill-Partit Laburista. Hekk ġiet deskritta l-allegazzjoni li l-Partit Laburista għamel madwar ġimagħtejn ilu li l-eks Ministru Jason Azzopardi kien iffirma mit encroachment bilan li jingħataw artijiet sħaħ u stores ftit tal-ġimgħat biss qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. L-encroachments ta' qabel l-elezzjoni ġenerali kienu jvarjaw minn medet tard f'Malta u Fawdex biex jintużaw għal skopijiet kummerċjali għal artijiet u stores li ħajservu tuffiċini, imħażen u garaxxijiet. Iżda tweġibiet li nataw lid-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus fil-Parlament juru li l-impressjoni li prova jagħti l-Partit Laburista mhijiex minnha. Encroachment huwa titlu li Dipartiment tal-Artijiet jagħti fuq artijiet tal-Gvern iżda li jista' jittieħed lura għall-ebda raġuni b'mod immedjat. Skont il-Midja Laburista qabel elezzjoni ġenerali bejn Jannar u Marzu, Jason Azzopardi ffirma mit encroachment biex jitqasmu mit biċċa ta' art għal stores, uffiċini u raġunijiet kummerċjali oħrajn. Iżda f'risposta li ngħatat mill-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament stess, ħareġ b'mod ċar li dawn il-mit encroachment ma kienu xejn ħlief li kienu 60 minnhom permess għal kaxex tal-gazzetti fit-toroq, hekk imsejħa newspaper dispensers, u madwar 30 encroachment ieħor għal siġġijiet u imwejjed. Differenti għall-aħħar mill-impressjoni li prova jagħti l-Partit Laburista u l-midja tiegħu. L-encroachments ta' qabel elezzjoni ġenerali kienu jvarjaw minn medet tard f'Malta u Fawdex biex jintużaw għal skopijiet kummerċjali għal artijiet. Jason Azzopardi qal anke fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook li din hija gidba sfaċċata tal-Partit Laburista u li huma firma l-ebda encroachment iżda dawn ħarġu għaliex dejjem isir hekk fil-bidu ta' kull sena, xi ħaġa li anke dwar dan il-Midja Laburista awġet il-fatti dwarha. Il-Ministru li dak iż-żmien kien responsabbli mill-artijiet Jason Azzopardi approva mit encroachment. F'kumment ma' dan l-istazzjon, Jason Azzopardi spjega li minn meta ma saret din l-allegazzjoni u beda jisfida lil Partit Laburista biex jippubblika l-lista, iżda kellu jkun id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus li kellu jagħmel mistoqsija parlamentari biex toħroġ il-verità. Fil-kummenti tiegħu Jason Azzopardi qal li jekk il-Partit Laburista kien kapaċi jikdeb b'mod sfaċċat fuq xi ħaġa li żgur ħajnqabad fuqha, aħseb wara kemm se jqarraq minn żniedu fuq affarijiet li l-verità dwarhom qatt ma tista' tkun magħrufa. Mario Frendo għal Net News.